Il-Viċi Kap Nazzjonalista Beppe Fenekadami wkoll qed jiddefendi lill-eks Ministru Karmi Fsud Bonnici. Dan minkejja li kien ippubblikat rapport ta' inkjesta fejn kien żvelat kif Karmi Fsud Bonnici intervjena biex jitwaqfu passi dixxiplinari f'każ fejn inqatlet persuna. Il-każ imur lura għall-2011, iżda d-dettalji ħarġu riċentement. Dan wara li fil-Parlament kien żvelat rapport li tkellem dwar qtil li seħħ fl-2012. Fir-rapport dwar il-qtil tal-2012, ir-referenzi lejn dak li seħħ sena qabel kienu kontinwi. Fil-fatt kien hawn li nkixef dak li għamel Mifsud Bonnici. Iżda għal Beppe Fenekadami Mifsud Bonnici m'għandux responsabbiltà x'jerfa'. Ħassa si għar-reżenja ta' Karmi Fsud Bonnici jirrispondini. Le, mhux sensasi. Beppe Fenekadami kien qiegħed jieħu sehem fil-programm Xarabank li ddiskuta wkoll il-kontabilità politika. Id-deputat mexxej tal-Partit Laburista Tony Abela spjega kif dak li ġara fl-aħħar jiem juri b'mod iktar ċar id-differenza bejn iż-żewġ partiti. Differenza li hija evidenti wkoll fl-inizjattivi li ħall-Gvern fl-aħħar xhur. Nagħmilha ċara, il-Whistleblower Act, il-preskrizzjoni kontra l-korrotti u liġijiet oħra dal-waqt tal-finanzjament tal-partiti biex kemm jista' jkun nimminimizzaw dal-affarijiet. Issa ħajħtlu u daħlu f'daw l-aħħar 7 ġimgħa, mhux dawk l-1500 ġimgħa li għamel il-Partit Nazzjonalista.